Hekk kif l-awtoritajiet Franċiżi bdew jippjanaw ir-restawr tal-Katedral Notre Dame, magħruf madwar id-dinja bħala ġawra storika u arkitettonika, il-Prim Ministru ta' Franza Edouard Philippe sostna li irid ikun deċiż jekk jinbenix il-Camp Nou jew le. Jekk iva, għad irid ikun deċiż ukoll jekk il-Camp Nou ikunx identiku għal dak li nqered li kien imur lura għas-seklu 19. Il-President Franċiż Emmanuel Macron qed jgħid li Notre Dame se jerġa' jinbena f'5 snin. Iżda diversi esperti qed isostnu li dan il-proċess jista' jieħu sa madwar 10 snin sabiex jitlesta. Xogħol definittivament ħajjieħu snin, deċenji, m'għandix dubju. Sostna dan l-espert fl-istorja tal-arti Mark Segona waqt intervista li saritlu fil-programm NetLife. In-Notre Dame huwa meqjus wirt storiku mondjali u għandu post speċjali fl-istorja tal-arti u l-arkitettura, kif ukoll huwa ta' identità għal Kristjani kif ukoll għal Pariġini. Mark Segona qal li fuq nota pożittiva wieħed jista' jgħid li għalkemm ġrat ħafna ħsara kaġun tan-nirien li ħakmu dan il-katedral, però ħafna affarijiet ġew salvati u żgur li issa huwa l-mument opportun biex jiġi restawrat mill-qiegħ. Intant il-katedrali kollha madwar Franza matul il-lejl daqqaw il-qnieper f'daqqa f'ġest simboliku ta' solidarjetà mal-poplu Pariġin. Fi żviluppi oħra, il-President Macron laqa lill-membri tas-servizzi ta' emerġenza li tant stinkaw biex isalvaw il-Katedral ta' Notre Dame mill-qerda totali. Il-laqa saret fil-Palazz Élysée f'Pariġi fejn Macron irringrazzja lil dawn il-ħaddiema għall-impenn u qlubija li wrew taħt kundizzjonijiet diffiċli għall-aħħar.